Il-proġett ta' restawr ta' Villa Gwardamanġa mistenni jinvolvi proċess elaborat u studjat f'xi waqt diffikultus, b'riċerka metikoluża biex jerġa' jinħoloq l-ambjent tal-villa fis-snin 54. Il-Perit Ruben Abela minn Heritage Malta qal li diġà ntrifdu partijiet mill-faċċata li kienu f'periklu li jaqgħu u xaħew partijiet oħrajn tal-binja biex titwaqqaf il-ħsara li kienet qed issir. Spjega li sar stħarriġ arkitettoniku dettaljat tal-proprjetà li tikkonsisti fi 18 il-kamra, stalel, shelter taħt l-art u ġnien kbir. Fil-waqt li statwi tal-ġebel li kienu jżejnu l-ġnien u tamir domestiku li kien jintuża fil-villa. Dawn kienu konservati wara snin ta' abbandun. Għalli waqt il-proċess inkixfu wkoll skemi dekorattivi mpinġijin fuq il-ħitan biex ikunu restawrati. Kull biċċa farka żebba li hawn hija storja. Jiġifieri aħna kemm jista' jkun immorru għal konservazzjoni, il-preservazzjoni ta' dak li hawn. Issa sintendi jekk hemm affarijiet li strutturalment hemm bżonn li tieħu azzjoni fuqhom, l-istruttura tieħu preċedenza fuq il-valur mbagħad tal-oġġett. Allura hemmhekk ikollok bżonn tagħmel intervent li wkoll kemm jista' jkun intervent minimu. Kenneth Gambin għalli saret riċerka estensiva tal-istorja tal-binja u l-kuntest ta' żmien il-kopja reali għaxu fija saħansitra anke permezz ta' żjarat f'Windsor Castle fir-Renju Unit. L-ittri privati tagħha li kienet tikteb fost l-oħrajn lill-omma. Kienet tgħidilha ċarotont kemm tħossha kuntenta li toqgħod hawnhekk u kien jiddispjaċiha li sejra lura. Barra minn hekk minn daw il-korrespondenza sirna nafu wkoll aspetti oħrajn li qatt ma konna nafu qabel li fil-kamra privata tagħha pereżempju kellha pjanu fejn kienet toqgħod tipprattika. Kif ukoll li f'ċertu żmien kienu jipproġettaw xi films. Fl-okkażjoni ta' din il-fażi ġdida fil-proġett li segwit fażi ta' preparazzjoni u pjanar, żaru s-sit il-Ministru għall-Kultura u Mboniċ u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzozzo Pardi. Huma fissru dan il-proġett bħala wieħed uniku qalu li kien bis-saħħa tal-għaqal tal-Gvern il-villa nxtrat mingħand il-privat. Saru l-applikazzjonijiet meħtieġa għall-Fondi Ewropej. U issa qed jintwera impenn serju biex dan il-proġett jitlesta tgawdija tal-poplu Malti u għat-turisti li jżuruna.